Il-poplu Malti huwa t-tielet l-aktar ottimist minn fost il-pajjiżi fiż-żona euro. Dan skont l-istħarriġ li l-Kummissjoni Ewropea tagħmel ta' kull xahar, stħarriġ li sar fl-ewwel 3 ġimgħat ta' Mejju, jiġifieri waqt il-kampanja elettorali. L-istħarriġ li sar fost 1520 kumpanija u 1000 familja f'Malta juri li l-indiċi tas-sentiment ekonomiku f'Mejju laħaq livell ta' 113%, li jfisser 20% ogħla mill-livell li kien hemm fl-istess xahar fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Ċifri li xejnu l-impressjoni ta' inċertezza li qed tipprova tagħti l-oppożizzjoni. Fl-istħarriġ ta' Mejju, l-iktar li esprimew ottimiżmu kienu l-operaturi fis-settur tas-servizzi f'pajjiżna li jinkludu kumpaniji fis-settur finanzjarju u tal-gaming. Dawn għandhom it-tielet l-ogħla livell ta' konfidenza fiż-żona euro, id-doppju tal-medja. Mal-Kummissjoni Ewropea operaturi Maltin fil-qasam tas-servizzi sostnew li għandhom aspettattivi aħjar għax-xhur li ġejjin u qed ibastru li se jkomplu jżidu l-ħaddiema fix-xhur li ġejjin. Fl-industrija numru ta' kumpaniji qalu li kellhom titjib fil-produzzjoni, tant li 25% tal-fabbriki qalu li se jżidu l-ħaddiema fit-3 xhur li ġejjin. Operaturi tal-kostruzzjoni qalu li kien hemm żieda qawwija fl-attività tagħhom u se jfittxu li ħadmu iktar nies. Fil-waqt li fl-Unjoni Ewropea jeżisti pessimizmu fost il-konsumaturi, il-familji f'pajjiżna huma fost il-ftit fl-Ewropa li jemmnu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom se tkompli titjib fix-xhur li ġejjin. L-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea juri li anke jekk sar fl-eqqel ta' kampanja elettorali, is-sens ta' ottimizmu baqa' sod fost in-negozji u l-familji f'pajjiżna li jfisser li l-ekonomija tagħna se tkompli tikber fi żmien li ġej jekk tinżamm id-direzzjoni ekonomika preżenti.